Monsinjur Isidor Formosa, fundatur, għex bejn l-1851 u l-1931. Monsinjur Isidor de Conti Formosa, li huwa l-fundatur tas-Surjiet Ursulini ta' Malta, twieled fil-Belt Valletta minn familja nobli. Minn età bikrija ħafna, il-ġenituri tiegħu wissewh li ma kellux jidher fil-kumpanija ta' tfal imħassra. U aktar ma kien jintqal lilu dan id-diskors, aktar kien iħoss attrazzjoni lejhom u sar ansjuż ħafna biex jgħinhom. Minn mindu l-ġenituri tiegħu irrealizzaw kemm kien għaref u intelligenti, kienu qed jittamaw li binhom jilħaq tabib jew avukat, jiżżewweġ familja ta' benesseri u jkun imdawwar minn neputijiet. Madankollu kienu letteralment ixxukkjati meta fl-età ta' 12-il sena iddikjara li kien deċiż li jsir saċerdot. Minkejja l-oppożizzjoni kbira li kellu jaffaċċja, huwa kien determinat u qatt ma mar lura mid-deċiżjoni tiegħu. Meta baqgħu jaraw id-determinazzjoni qawwija li kellu, il-ġenituri tiegħu fl-aħħar aċċettaw u bdew jgħinuh jilħaq l-għanijiet li kien fassal. Huwa ġie ordnat saċerdot fit-18 ta' Diċembru tas-sena 1875 fil-Konkatedral ta' San Ġwan mill-Isqof Carmelo Scicluna. Ispirat mill-ħajja ta' Sant'Angela Merici, Formosa waqqaf is-Sorijiet Ursulini Maltin ta' Sant'Angela Merici fl-4 ta' Mejju tas-sena 1887. Is-Sorijiet ġew mogħtija istruzzjonijiet biex jgħallmu l-katekiżmu, jgħinu lill-morda u jfittxu lil dawk li tbedu minn Alla. Permezz tal-ġenerożità tal-fundatur, l-Ursulini fetħu djar fil-Belt Valletta, f'Taslima, fi Gwardamanġa u f'Ħassabbar. Ħafna nies ikkritikaw lil Monsinjur Formosa talli fetaħ djar mhux biss għar-romol, l-anzjani, nies bla xogħol u orfni bil-ġuħ, imma wkoll għall-prostituti. L-akbar prova li kellu jaffaċċja madankollu ġiet meta tilef il-vista ta' għajnejh. Billi kien qed ibati minn kanċer fil-fwied, Formosa rrifjuta li jaċċetta mediċini li kienu jqumu ħafna flus, sabiex jagħti dawn il-flus kollha lill-foqra. Wara mewtu, kellhom jiġu provduti ħwejjeġ għad-difna tiegħu għax xejn ma nstab f'kamartu. Huwa ġie midfun oriġinarjament fil-kripta tal-familja fil-Knisja Parrokjali ta' Ħalaxa. Snin wara, il-fdalijiet tiegħu ġew trasferiti għal krex tal-Ursulini ta' Taslima. Wara mewtu, l-Ursulini fetħu djar oħra f'Malta, kif ukoll fl-Ingilterra u fl-Italja. Aktar dwar l-Ursulini. Il-Kongregazzjoni Ursulina ġiet imwaqfa bl-iskop li s-Sorijiet jieħdu ħsieb it-tfal tan-nisa li joħorġu jaħdmu matul il-jum, l-edukazzjoni tat-tfal foqra u l-mod li bih intlaqgħu dawn is-Sorijiet wera kemm din il-forma ta' ħidma ġiet apprezzata. Fl-istat ta' faqar u miżerja tal-epoka dan tqies bħala rimedju għaliex bekk dawn in-nisa setgħu jaqalgħu lejxin għall-familja tagħhom fi żmien qabel ma Malta saret welfare state. Il-fundatur saħaq fuq il-fatt li s-Sorijiet kellhom jgħixu l-ħajja ta' Marta u Marija, jiġifieri dik ta' kontemplazzjoni u azzjoni, u li bl-opri tal-karità kellhom jitqazzu u jiġdu għall-imħabba ta' Alla għall-bnedmin. Il-glorja t'Alla u l-ġid tal-irwieħ huma lan li għalih jiddedikaw ħajjithom. L-istess kongregazzjoni tagħhom qawwithom biex jieħdu fuqhom din il-forma ta' appostolat li tat il-frott mixtieq matul is-snin. Is-Sorijiet jgħixu ir-regola Agustinjana u l-kostituzzjonijiet propri. Sant'Angela Merici, l-ewwel mara li qalmet lit-tfal foqra, tqiegħdet bħala ispirazzjoni għal din il-kongregazzjoni.
Is-Surijiet Ursulini fetħu dar ġewwa Bormla fis-sena 1954. L-ewwel superjura, Madre Rosa Mifsud, u l-komunità bdew skola fil-faqar f'Ottubru tal-1955. Din l-iskola ħadnet il-preżenza ta' 100 tifel u tifla u kellha 5 klassijiet. Il-Knisja annessa mal-kunvent u l-iskola hi ddedikata lill-Madonna ta' Fatima u kull sena f'Mejju issir il-festa. L-Ursulini sabu kamp fertili għall-ħidma tagħhom li hi parti integrali mill-għejxien tas-sejħa tagħhom. Il-fundatur enfasizza l-edukazzjoni nisranija tat-tfal u l-importanza tagħha fil-formazzjoni tal-karattru. L-edukazzjoni tat frott abbundanti matul is-snin. L-Ursulini għandhom 8 djar f'Malta, 3 f'Noto u oħra f'Katania. Ma' żmien l-appostolat kompla nfirex fi skejjel ta' tfal iż-żgħar fit-tagħlim tal-katekiżmu u foqsma oħra sew f'Malta kif ukoll barra minn Malta.